Merħba, jina Mario Xwira, nselmilkom nilqakom għal program Ras Imbras. Ġenitur minn kull erba jgħidu li wliedhom jifmu bl-Ingliż biss. Fuq il-post tax-xogħol aktar minn nofs il-Maltin jitkellmu ma' sħabhom bl-Ingliż. 3 minn kull 5 Maltin iħossuhom jiktbu komdi jiktbu l-emails bl-Ingliż. Dan kollu joħroġ minn stħarriġ dwar l-istat tal-ilsien Malti li sar miċ-ċentru tal-ilsien Malti. Llum Ras Imbras ma' Norma Saliba, kap eżekuttiv ta' dan iċ-ċentru. Grazzi tal-li ġejt għal dan il-programm. Grazzi lilek, Mario. Qabel nitlu fid-dettall ta' dawn in-numri, nippruvaw nanalizzaw dan l-istudju, dan l-istħarriġ li saru li ppreżentajtu intom. X'inhu r-rwol taċ-ċentru? Iċ-ċentru il-rwol ewlieni tiegħu huwa li jippromuovi u jippreserva l-ilsien Malti. U dan jagħmlu fuq 3 binarji għal-Maltin, jiġifieri l-Maltin li jgħixu Malta stess, għal-Maltin li jgħixu barra d-diaspora Maltija u għal-barranin li jgħixu u jaħdmu hawn Malta. Ġifieri aħna din niffukaw il-ħidma tagħna propju fuq dawn it-3 affarijiet. Imma kif se tagħmlu dan? Ġifieri jiena waqt il-konferenza li kellkom il-ġimgħa li għaddiet inti ddikjarajt isma' il-Malti l-ħarsien u t-tisħiħ tiegħu għandhom isiru priorità nazzjonali jekk hemm bżonn anke b'mod legali għandna nsaħħu u nħarsu. X'jiġifieri b'mod legali se jiġri? Mela, aħna ħarisna wkoll x'qed jiġri lil minn ġtutna xi l-isfidi u l-opportunitajiet li hemm dwar il-lingwa, f'dal-każ il-lingwa Maltija, mhijiex xi ħaġa tagħna biss, hija xi ħaġa li qed jiffaċċjaw anke pajjiżi oħrajn. Pereżempju, għandek pajjiżi bħalma hija l-Irlanda dawn qegħdin jitilfu il-lingwa materna tagħhom, hemm xi 80,000 illi jitkellmu l-lingwa materna, għamlu pjanta 20 sena illi qed jippruvaw illi ikabru l-arfin tal-lingwa tagħhom għal 250,000 f'20 sena. Imma tajjeb, imma daw palissa ma jitkellmux din il-lingwa. Neħdu l-eżempju tagħhom. Se jippruvaw jisfurzaw lill-Irlandiżi jitkellmu l-Irlandiż? Bħalissa hekk qed jagħmlu huma. Infatti anke ċertu miżuri legali ħadu biex ikun hemm iktar użu ta' Irlandiż fost l-Irlandiżi għaliex għandu l-isfida tal-Ingliż. Ftit ilu kellna pereżempju delegazzjoni tal-Latvja mmexxija mill-President tal-Latvja illi ġewwa Malta u tkellimna magħhom ukoll dwar l-isfidi. Pajjiż bħal Latvja huwa pajjiż meqjus bħala żgħir u għandhom l-istess sfidi tagħna għandhom ir-Russu u l-Ingliż illi qiegħed jidħol ħafna fil-lingwa u jinfluwenza l-lingwa tagħhom. Allura aħna x'iridu nagħmlu? Aħna ma nasibx li qegħdin fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha l-Irlandiżi. Aħna però jekk ma neħdux issa bis-serjetà naraw x'deċiżjonijiet jeħtieġ jittieħdu issa, inkluż legali jekk hemm bżonn jiġifieri b'miżuri legali jew b'miżuri politiċi, jekk mhux ħanagħmluha issa, wisq nibża li minn dik l-istatistika li għadek tajt inti, fi żmien 5 snin, 10 snin oħra, ħajkonna problema iktar serja tal-lingwa, però ma rridux naraw kollox mill-aspett li isu l-Ingliż qed biss jiġi mitkellem hawn Malta. Naraw daqsxejn waħda minn dawn l-istatistiċi tal-emails qed nirreferi għaliha, tal-emails mod partikolari għaliex jiena ġieli għamilt mistoqsijiet anke lil min imexxi s-servizz pubbliku f'Malta u di ġifieri li għandek dipartiment tal-gvern jikkomunika ma' dipartiment ieħor jew ministeru ma' ministeru ieħor, l-uffiċjali tiegħu flok jiktbu l-emails bil-Malti jibgħatuhom l-Ingliż. Dirajn narawha kemm il-darba u minix qed ngħidlek li din tirreferi bil-forsa d-dipartimenti tal-gvern, jista' jkun hemm kumpaniji involuti fiha, imma meta tibgħat email 57% bliema ġidaw inti qed tistaqsihom bliema lingwa ġeneralment tikteb l-email. 57% daqsxejn iktar jiktbu bl-Ingliż. Inti qed tgħid li għandha ssir liġi biex lill-dipartimenti pereżempju. F'dal-każ ma ssirx liġi, f'dal-każ pereżempju ċirkolari li toħroġ mill-servizz pubbliku tkun bil-Malti u bl-Ingliż. Nafu għaliex id-Dipartiment tal-Informazzjoni joħroġ stqarrija toħroġha bil-Malti u bl-Ingliż. Nafu għaliex l-emails jitbagħtu bl-Ingliż pereżempju bejn id-dipartimenti għaliex jikkomunikaw bl-Ingliż. Jiena kemm ili f'dan ir-rwol iltqajt kemm jista' jkun ma' nies, kien hemm nies illi jiena tlabt niltaqa' magħhom oħrajn li ġew huma fuqi. U naħseb jiena jekk nieħu qisu ħarsa ġenerali lejn għalfejn jibgħatu l-emails bl-Ingliż, hija minħabba li m'għandhomx ċekkjatur ħafna mill-persuni li jixtiequ jiktbu bil-Malti imma x'jibżgħu li jieħdu l-iżball u m'hemmx ċekkjatur bil-Malti, allura ħafna drabi ċekkjatur bl-Ingliż hemm mela jibgħatu l-emails bl-Ingliż. Dik kienet waħda mir-raġunijiet. Użajt il-kelma ċekkjatur. Nispjegaw daqsxejn x'inhu ċekkjatur. Spell checker jew grammar checker. Pratikament inti jkollok sistema li ssir illum il-ġurnata qed tidħol ħafna l-intelligenza artifiċjali, infatti bħalissa iċ-ċentru tal-Ilsien Malti qed jagħmel studju illi permezz ta' dan l-istudju ikun qiegħed jiddetermina liema l-aħjar mudell għandna nażlu aħna
bħala settur pubbliku għaliex l-ewwel iċ-ċekkjatur il-pjan tiegħi hu li l-ewwel ma jużaw huma il-ħaddiema tas-settur pubbliku la darba dan jiġi iktar irfinut u jiġi iktar ħanajtek f'tali mod illi ma jkunx hemm bħala persentaġġ illi ikun hemm żbalji li jiddeterminhom, ġifieri inti għandek persentaġġ illi jista' jkun ma jkunx 100% korrett. Dejjem tittoqgħod tara inti illi għamillek il-bidla tivverifika. Jiena ħanaqbes daqsxejn għalihom ukoll il-ħaddiema tas-settur pubbliku naħseb illi waħda mir-raġunijiet għalfejn ħafna drabi jikkomunikaw bl-Ingliż għaliex ħafna mill-komunikazzjoni li tiġi dwar oqsma differenti anki mill-Unjoni Ewropea, mill-Kummissjoni Ewropea u l-bqija. Tiġi bl-Ingliż u ċertu affarijiet iridu jirreferu għalihom dak il-mod. Però jeżistu sistemi kif tista'. Ekku, infatti hemm traduzzjoni .mt. Allura x'qed ngħidu nużaw il-mudell ta' kif saret traduzzjoni .mt illi hija sit elettroniku l-ewwel ma ntuża miċ-ċivil. Imbagħad issa jista' juża l-pubbliku. U di ġifieri kemm hija preċiża din is-sistema. Ma jkollokx bħala magna ma jkollokx il-100%, ma jkollok ftit inqas forsi, sakemm nilħu l-perfezzjoni, jista' jkun iċ-ċekkjatur trid ċertu ammont ta' żmien biex tittestjah u tiżviluppah. U aħna dak li qed nagħmlu bħalissa bħala ċentra lil-Sin Malti bl-għajnuna tal-Awtorità għall-Innovazzjoni Diġitali ta' Malta u l-Università ta' Malta qegħdin naraw kif nistgħu naslu biex ikollna ċekkjatur tagħna bil-Malti. Kemm hu żviluppat dan iċ-ċekkjatur? Jeżisti bħalissa fil-fażi ta' testjar biex niftehmu? Mela, bħalissa l-Università ta' Malta naf li hemm studenta li qed tagħmel il-masters u qiegħda tesperimenta b'ċekkjatur bil-Malti. U għal daqstant jiena nixtieq illi fil-futur qarib. Għandek bażi. Inkunu nistgħu nużaw dan il-mudell u naraw kif nistgħu inħadmuh biex nagħmluh vijabbli u anke mhux vijabbli biss, jiġifieri jiswa ħafna flus li jkollok ċekkjatur, imma mhux biss illi jkun kemm jista' jkun perfett. Naraw il-Malti fuq il-post tax-xogħol. Għandna wkoll statistika li toħroġ minn dan l-istudju dwar l-istat, dan l-istħarriġ dwar l-istat tal-Sin Malti. Fil-postijiet tax-xogħol bliema lingwa jkollok ġeneralment tikkomunika biex tinqeda. Interessanti meta ħafna nisimgħu ħafna diskors dwar meta tmur f'restoranti pereżempju, meta tmur f'postijiet tad-divertiment tispiċċa ħafna drabi jkollok tikkomunika bl-Ingliż. U din toħroġ minn dan l-istħarriġ. It-tieni kolonna pereżempju 46% kważi 47%. L-iktar li jkollhom jikkomunikaw bl-Ingliż fir-restoranti u l-bars. L-inqas li jkollhom jikkomunikaw bl-Ingliż interessanti. Fil-banek, dan ifisser li l-klijenti tal-banek huma Maltin u jfisser l-impjegati huma Maltin wis probabbli qatt għandek dak ix-xenarju. Ġifieri dali għamilna qabad noqsma ekonomiċi differenti u kif qegħdin taraw hawnhekk anke ridna nistħarġu ftit x'inhi s-sitwazzjoni u dan jista' anke jippermetti lilna bħala ċentra lil-Sin Malti biex naraw f'liema oqsma l-iktar iridu naħdmu. Wieħed mill-ewwel qed nagħtu priorità huwa s-settur tas-saħħa, mod partikolari l-carers. Għaliex għax x'inhu l-argument tiegħi mela it-tobba u l-infermiera s'issa huma obbligati hawnhekk fejn qedlek forsi tidħol ħanajtek mhux neċessarjament il-liġi, imma huma obbligati tieħdet deċiżjoni kienet żmien ilu li daw ikollhom il-Malti mediku, Malti bażiku pratikament fis-settur tagħhom. Mela allura l-carers staqsejt jien għalfejn mhux qed jagħmlu l-istess ħaġa u bħalissa fil-fatt qegħdin naħdmu biex flimkien mal l-entitajiet konċernati noħorġu bil-proġett pilota biex nippruvaw mhux biss nalmu lil-carers il-Malti mediku imma anke nagħtuhom x'inhi l-kultura Maltija, toma tal-kultura Maltija għalfejn għaliex permezz tek il-lingwa hija mezz ta' komunikazzjoni, mezz ta' integrazzjoni u inklużjoni. U għal daqstant ikunu qegħdin ukoll hawnhekk iktar inħajru l-barranin jintegraw iktar fis-soċjetà tagħna. U din xi ħaġa li l-Maltin ishom jixtiequ li kull fejn imorru jekk jista' jkun jitkellmu bil-Malti, però u jikkomunikaw bil-Malti anke ma' barranin. Però ma taħsibx li hija kontradittorja mbagħad għaliex statistika oħra pereżempju turi li il-Malti fost it-tfal, ġenitur minn kull erba' jgħidlek li uliedhom jifhmu l-aktar bl-Ingliż, forsi nistgħu naraw ukoll il-grafika. U hemm anke diġejja mill-familja, ġifieri fil-familja jekk jitkellmu bil-Malti uliedhom ħafna drabi se jitilgħu bil-Malti, però jekk jitkellmu bl-Ingliż
Awtomatikament mill-familja qed tintilef il-lingwa. Infatti, jena xtaqt nikwota din l-istatistika mur naqra fiktar dettal, għaliex fil-fatt, fil-waqt li b'mod ġenerali għandek 68% li jikkomunikaw magħhom bil-Malti, 15% qalu li kellmuhom bl-Ingliż fil-parti kbira tal-ħin tagħhom. Però mbagħad jekk immorru biex naraw f'liema partijiet jew postijiet ta' Malta qed issir komunikazzjoni bl-Ingliż jew bil-Malti, għandek ix-xlok ta' Malta fejn għandek l-iktar konċentrazzjoni ta' ġenituri li tkellmu lil uliedhom bil-Malti. Mentri tramuntana tal-port fejn għandek iż-żona ta' Sliema, San Ġiljan, Pembroke, Kiswieqi, dawk hemm iktar jola iktar il-perċentwal għal 30% ta' dawk li qed ikellmu lil uliedhom u anke l-uliedhom qed jgħidu li jifhmu iktar bl-Ingliż. Bil-Malti pratikament jidher li hemmhekk hemm problema. Fil-fatt anke jekk inti tieħu Imma jekk għamlu l-għażla ta' Malta. Jekk għamlu l-għażla tagħhom dawn in-nies li jitkellmu bl-Ingliż ma' uliedhom iktar milli bil-Malti, tista' tisfurzhom legalment fil-verità. Mela, aħna fl-iskola fir-realtà inti titgħallem il-Malti u l-Ingliż sewwa. Meta tiġi għal low level, inti tittamel low levels biex tkompli tavanza fl-istudjak, jekk dejjem trid tkompli tavanza. Għandek ċertu naħseb jiena sezzjoni ta' nies li jistudjaw lingwa jew inkella suġġetti oħra x'jista' jkun inti mhux fil-Malti u fl-Ingliż dbati pereżempju fix-xjenzi. Jistudjaw ta' bil-fors. Allura hemmhekk daħal anke d-dibattitu jekk nar il-ġimgħa fil-forum. Jekk l-istil u l-kwalità ta' tagħlim li qed jintuża ma' tfal huwiex adattat għat-tfal biex anke huma stess jieħdu gost jitalmu l-Malti. Tkellimna wkoll it-tfal barranin li qegħdin fl-iskejjel. Pereżempju għandek lingwa Malti bħala lingwa barranija illi qed jiġi mallem lil barranin u sibna wkoll studenti illi ġew ukoll nar il-ġimgħa huma Taljani jitkellmu bil-Malti kważi perfett. Però llum għandek sitwazzjoni wkoll fl-edukazzjoni li għandek tfal żgħażagħ li jgħidulek il-Malti. M'hemmx għalfejn itgħallmu għaliex jiena nista' mmur università barra minn Malta. Għandek dik ir-realtà Imma wkoll. mbagħad jekk tmur tistudja barra minn Malta, jiddependi fejn tmur. Għax ħafna drabi jkollok tistudja, pereżempju ltqajt ma' Ġulja illi qed tagħmel petizzjoni biex id-Duolingo wkoll ikun qed jgħallem il-Malti bħalma hemm lingwi oħrajn. Għalt li jiena bħalissa qiegħda l-Italja, ngħix l-Italja, l-istudji tagħha bit-Taljan qed tagħmilhom u tixtieq iżomm il-Malti biex hi tibqa' titħarreġ fil-Malti bħalma jixtiequ jagħmlu pereżempju l-Maltin li jgħixu barra. Ħanġibek fuq id-diaspora, verament lejn it-tmiem. Il-Malti fost Maltin tat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni fl-Awstralja. Jagħmel sens li jżommuh dal-ilsien? Iridu ħansi, għaliex il-Malti, forsi inti l-ewwel saqsejtni għalfejn għandhom bżonn il-Malti. Il-Malti hija xi ħaġa li tagħtina identità, ġifieri aħna il-kultura tagħna hija msawra naħseb ewlenija fuq il-lingwa li nużaw. Għaldaqstant l-Awstraljani jixtiequ ħafna li jibqgħu jżommu l-kuntatt mal-eruq tagħhom ma' Malta u dak li għandu x'aqsam mal-Malti. Fosthom il-lingwa, jekk immorru mbagħad li d-diaspora ta' Brussell, aħna qed nagħmlu proġett pilota ma' dawn iż-żewġ ambaxxati, l-ambaxxata ta' Malta fil-Belġu u l-Kummissjoni Għolja Maltija fl-Awstralja. Għax l-eżiġenzi tagħhom huma differenti. Tal-Awstralja kif edna jridu jibqgħu jżommu qisu l-kultura Maltija ħajja menżri ta' Brussell. Hemmhekk hemm familji li għadhom żgħar qed rabbu lit-tfal, jibgħatuhom l-iskola u qegħdin ifittxu riżorsi bil-Malti għal uliedhom. Biex jżommu l-lingwa ħajja. Ikunu għadhom jistgħu jitkellmu il-Malti daqs li kieku marru ġo skola Malta. Norma Saliba, kap eżekuttiv taċ-ċentru tal-Ilsin Malti, grazzi ħafna tal-li kont magħna għall-programm Ras Imbras. Ras Imbras jirritorna għada fit-3 ta' war nofsinhar, programm li jkun imtenni kuljum fis-6 u nofsa fil-għaxija. Grazzi.